F'dibattitu politiku tal-Awtorità tax-Xandir, il-Kunsillier tal-Fgura, Charles Bonello, li hu l-Koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall kunsilli Lokali, tenna l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li jagħti lir-residenti ta' kull lokalità kunsillieri li jaħdmu l-ewwel u qabel kollox favur ir-residenti. Jiena l-appell tiegħi huwa fil-25 ta' Mejju hemm id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista li jemmen fil-valuri u jemmen fis-serjetà u l-Partit Laburista illi jara kulħadd voti u numri u allura naħseb li l-għażla tan-nies għandha tkun għażla sabiex dal-gvern arroganti ma jkomplix jaffex fuq il-poplu Malti u Wawċi imma jieħu d-beżbiża illi ħaqu. Fil-waqt li l-kandidat tal-Partit Laburista Dominic Grech kellu jara kif se jbenġel il-pożizzjoni tal-partit tiegħu fir-rigward tal-kunsilli, anke fid-dawl ta' kliem Joseph Muscat li ftit jimilu tenna li l-kunsilli mhumiex is-super favoriti tiegħu, Charles Bonello fakkar li kieku ma kienx għall-Partit Nazzjonalista kieku l-kunsilli ma jeżistux. Kieku ma kienx għall-Partit Nazzjonalista, kieku llum m'għandniex il-kunsilli lokali għax il-Partit Laburista kien kontrihom meta twaqfu. Il-Prim Ministru attwali ftit ġranet ilu għalimna li l-Kunsilli Lokali mhumiex is-super favoriti tiegħu. Kieku ma kienx il-Partit Nazzjonalista, kieku m'għandniex elezzjoni għall-Parlament Ewropew għaliex il-Partit Laburista kien kontra dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Rridu naraw il-Kunsilli Lokali tagħna issa mhux jitkellmu iktar fuq il-bankini u t-toroq, fuq it-toroq żgur ma nistax nitkellmu għax il-Gvern ħadhomna. Sewwa, imma mhux nitkellmu biss fuq it-toroq u l-bankini, imma nitkellmu issa wkoll mill-bieb il-ġewwa l-individwu għax il-politika tal-Partit Nazzjonalista mhix marbuta fuq in-numri u fuq il-voti, imma marbuta fuq l-individwu. Charles Bonello fakkar ukoll kif il-Gvern ivvota kontra kważi kull waħda mit-80 proposta li jagħmel il-Partit Nazzjonalista għar-riforma fil-Kunsilli Lokali biex imbagħad il-Partit Laburista ħareġ numru minnhom fil-manifest elettorali tiegħu. U semma wkoll għatta sfidi li l-Gvern naqas li jinkludi fil-manifest elettorali fosthom l-inkwitt ta' residenti tal-Munxar dwar id-demmila proposta għall-lokalità tagħhom.